Għall-10 sena konsekuttiva f'jum il-miliet il-Kurja fetħet il-bibien tagħha biex tilqa' lil dawk li xtaqu jqattaw jum il-miliet ma' persuni oħra u jieklu ikla bnina. Din is-sena il-Kurja lqat il-fuq minn 500 persuna, numru rekord ta' persuni li jew ibatu mis-solitudni jew minn problemi finanzjarji u fit-temperaturi kisħin li joffra l-jum tal-miliet dawk li attendew ingħataw kikra kafe te jew kokkotina, sakemm eventwalment ingħataw post madwar mejda sabiex ikunu jistgħu jiklu ikla f'atmosfera ta' familja. Il-Kurja hija mimlija ta' żbajda, ġifieri b'xi mod nagħmlu bil-miraklu ta' 5 ħobżiet u 2 kotiet, ma b'xi mod insibu post għal kulħadd. Hija okkażjoni fejn nies li jkunu waħedhom jew m'għandhomx biżejjed mezzi jingħaqdu magħna ġew il-Kurja tal-Arċisqof u jgħixu miliet f'dinjità u f'kuntentizza tas-sens ta' komunità. Allura propju hija okkażjoni ta' ferħ kbira lina. Biex din l-attività kienet ta' suċċess, iktar minn 100 volontier taw is-sem tagħhom. Interessanti l-fatt li bosta mill-volontarji kienu membri fid-djar ta' riabilitazzjoni ta' Caritas. Bikanna sew Anthony Gatt, id-direttur ta' Caritas. Il-volontier għandna xi 100 volontier li jkunu qed jagħmlu ħafna affarijiet, però r-residenti fid-djar ta' riabilitazzjoni għalihom tkun okkażjoni ta' giving back. Li fil-kċina, il-plating, il-servizz, għandna volontiera li mbagħad oħrajn li waslu n-nies li jkunu qed jilqawhom u għall-volontiera ħafna drabi esperjenza li jeskopru l-veru sinifikat tal-miliet, kemm hu sbaħ li tagħti milli li tirċievi. Fisem Alfred Mitzi Foundation, Julian Sammut qal li din l-attività hija l-qofol u t-tifsira vera tal-festa tal-miliet. U għalhekk li għal 10 sena konsekuttiva din il-fondazzjoni għażlet li terġa' tgħin f'din l-ikla billi tipprovdi l-ikel. Dan huwa biex ngħidlek li sbaħ mument ta' jum il-miliet. Għalina għal naħseb il-volontira kollha kull min ġiew għal soddisfazzjoni tuħu minna ma tiħdu minn imkien minn lebda party jew shopping jew affarijiet oħra. Tajjeb parma għalenteni problema fejn se nkomplu ntaħlu n-nies għax aħna ma nirrifjutaw il-ħadd, però minn hawn hemm nirranġaw ta'. Għal din l-ikla organizzata mill-Caritas attendew il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek u l-mara tiegħu Anne-Marie Grek li tkellmu ma' diversi persuni dwar temi varji. L-Arċisqof Charles Scicluna bbienek lil dawk preżenti u tkellem ma' bosta persuni li attendew. Minnaħa tagħha l-President Miriam Spiteri de Bono qalet li din l-ikla hija waħda mill-isbaħ attivitajiet li jsiru f'Malta, kemm għax iġġib il-poplu flimkien kif ukoll għax taqqat lil dawk li jaħsbu f'ħaddieħor taħt saqaf wieħed. Dan fil-waqt li matul l-attività kollha dawk preżenti setgħu igawdu il-mużika u l-kant live mill-grupp The Extent li daqgħu diversi kanzunetti Maltin kif ukoll kanzunetti tal-miliet. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll il-Prim Ministru Robert Abela.